Ikompli l-eżerċizzju ta' tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista e kif l-eżekuttiv tal-partit approva lill-avukat Martina Caruana bħala President Riċerka Politika u Ivan J. Bartolo bħala President għad-Dialogu Soċjali. Dawn huma żewġ karigi ġodda fil-Partit Nazzjonalista li jiffurmaw parti mit-tim ta' tmexxija tal-partit. Mal-ħatra tagħhom huma kellhom l-ewwel laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi awguralhom għal din il-ħidma tant impenjattiva li daħlu għaliha. Fil-kariga tagħha bħala President ta' Riċerka Politika, Martina Caruana se tkun qiegħda ssegwi dawk l-inizjattivi neċessarji biex il-partit ikollu strateġija politika aġġornata, relevanti u effettiva. Dan sabiex jitfassal qafas tas-sustanza politika li tkompli ssaħħaħ il-ġid komuni f'pajjiżna u biex il-partit isaħħaħ l-odda ta' riċerka, l-analiżi, it-taħriġ u l-formazzjoni. Irridu nisimgħu iktar minn nies biex inkunu nistgħu niżviluppaw il-policies tal-partit, kif il-partit jagħmel il-politika tiegħu u fl-aħħar mill-aħħar inkunu gvern alternattiv. Fil-kariga tiegħu bħala President Dialogu Soċjali, Ivan J. Bartolo se jkun qiegħed fost l-oħrajn jippromovi kultura politika li tħaddan u tħaddem l-odda ta' dialogu fir-rispett tad-diversità. Ġew tiġi tinħema il-politika għal-futur ta' dan il-pajjiż, il-politika tal-Partit Nazzjonalista, politika li żgur se twassal il dal-pajjiż li jarġa' jiġbor ġieħu, li jarġa' jiġbor l-integrità għalfejn biex narġgħu noħolqu industriji b'saħħithom, biex narġgħu noħolqu ekonomija b'saħħitha. Din se tkun ħidma sabiex jinstabu soluzzjonijiet effettivi għal problemi fis-soċjetà u twettaq ħidma fuq livell nazzjonali u lokali flimkien ma' organizzazzjonijiet oħra politiċi, kulturali, soċjali, unions, korpi kostitwiti, għaqdiet volontarji u soċjetà ċivili bl-iskop li l-partit jissieħeb fid-dialogu regolari fl-aqwa interess nazzjonali u tal-ġid komuni.